Kienu ħafna li mat-tokki tad-9 ta' 3 filgħaxija ħarġu fil-galleriji u selmu l-professjonisti fil-qasam tas-saħħa li b'dedikazzjoni li ma bħala qed jaħdmu biex jikkuraw lil dawk mill-quta mill-coronavirus. Dan b'ċabċipa ta' ringrazzjament li dwiet mat-toroq u l-isqaqin ta' pajjiżna. Wara li ħafna semgħu u laqgħu l-appell li sar fuq Facebook biex isir dan il-ġest ħalli jintwera r-rispett u l-apprezzament mistħoq lejn dawn il-ħaddiema. Fosthom fl-imsida. Doctors, medical staff, firefighters, police officers, army officers, everyone for doing all their good job. U f'Birkirkara. U ftit passi l-bot fis-Swatar. Iċ-ċabċipa dwiet ukoll fil-gżira ta' 3 oljiet fosthom fix-Xara. U fin-Nadurawdex tkanta wkoll l-innu Malti. Sinjal ċar li l-Maltin jingħaqdu fis-sija tal-prova. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.